Fil-bidu ta' Novembru l-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea il-Eurobarometer għamlet analiżi tal-opinjoni pubblika fil-pajjiżi membri. Dawk li ħadu sehem intalbu jagħtu l-opinjoni tagħhom fost oħrajn dwar il-fiduċja li għandhom fil-gvern ta' pajjiżhom. Fil-każ ta' pajjiżna 56% tal-Maltin u l-Awċin qalu illi m'għandhomx fiduċja fit-tmexxija tal-gvern. Fuq sena ilu l-Maltin u l-Awċin illi m'għandhomx fiduċja fit-tmexxija tal-gvern żdiedu bi 11%. Kienu 27% li ddikjaraw li għandhom fiduċja fil-gvern, 13% inqas minn sena ilu. Dwar f'liema direzzjoni sejri l-affarijiet f'pajjiżna, 36% jemmnu li pajjiżna mhux sejjer fid-direzzjoni tajba, żieda ta' 2% fuq sena ilu. Huma 25% biss illi jemmnu li pajjiżna miexi fid-direzzjoni tajba. Il-Maltin u l-Awċin kienu mistoqsija wkoll kif jħarsu lejn l-ekonomija, il-finanzi u x-xogħol għal matul is-sena l-ġdida illi għadha kif bdiet. Dwar l-ekonomija, 30% jemmnu illi din ser tmur għall-agħar, waqt li 12% biss jemmnu illi ser tmur għall-aħjar. Dawk li jemmnu li l-ekonomija ser tmur għall-agħar f'sena waħda żdiedu bi 8%. Dwar il-finanzi personali tagħhom, 21% tal-Maltin u l-Awċin jemmnu illi matul din is-sena dawn se jmorru għall-agħar, żieda ta' 4% fuq sena ilu. Mitluba jagħtu l-opinjoni personali tagħhom dwar x'jaħsbu li ser jiġri fis-sena li ġejja f'pajjiżna fil-qasam tal-impjiegi, wieħed minn kull darba Maltin u Awċin jemmnu li l-affarijiet se jmorru għall-agħar. Għal dik li jinbatija sitwazzjoni tal-impjieg personali tagħhom, 14% tal-Maltin u l-Awċin jemmnu li l-prospetti għal din is-sena se jkunu qar, żieda ta' 3% fuq sena ilu.